Qabel il-ġurament tal-ħatra ta' 79 membru parlamentari, is-seduta eleġġiet Speaker u Deputy Speaker għall-ogħla istituzzjoni li għandna f'pajjiżna. Dan wara li propju ftit tal-jimilu il-Partit Laburista innomina lid-deputat Carmelo Abela għal kariga ta' Speaker u fil-bidu ta' din is-seduta huwa ġie elett miż-żewġ naħat tal-Kamra. F'diskors li wassal wara li ġie elett Carmelo Abela qal li din il-kariga iġġib magħha responsabilta kbira lejn il-Parlament kif ukoll lejn il-poplu kollu u għasellem ukoll il-ħidma ta' Anġlu Farrugia li okkupa din il-kariga għal dawn l-aħħar 13 sena. L-Speaker il-ġdid Carmelo Abela qal li jrid jibni fuq it-tajjeb li sar iżda fejn hemm bżonn isiru l-bidliet għal ġid ta' din l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Irrid nibni fuq it-tajjeb li sar fejn hu meħtieġ li jkun hemm kontinwità istituzzjonali se nħarisha. Biss fejn hemm bżonn għandna nbidlu għal ġid ta' din li nsejħu l-ogħla istituzzjoni u tal-membri tagħha. Il-Parlament mhuwiex biss il-post fejn titħaddem il-politika, huwa l-post fejn il-politika trid tiltaqa' mar-responsabbiltà, fejn il-kelma għandha tkun libera iżda dixxiplinata u fejn id-differenzi għandhom jiġu espressi b'mod li jagħmel ġieħ lill-istituzzjoni u lill-poplu li fdalna dan id-dover. Huwa aċċenna li l-membri parlamentari għandhom iservu fil-Parlament b'rispett u lejalità lejn il-poplu sabiex ikompli jissaħħaħ. Carmelo Abela qal li matul din il-leġislatura jrid dibattiti serji. Issa fis-26 ta' Ġunju li ġej se tkun qed issir elezzjoni każwali sabiex jimtela s-siġġu ta' Carmelo Abela hekk kif issa huwa qed jokkupa l-kariga ta' Speaker. Imbagħad ftit tal-ħin wara saret l-elezzjoni ta' Deputy Speaker fejn propju matul din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista innomina lid-deputat Bernard Gregg għal din il-kariga. Għal daqstant Bernard Gregg ġie elett Deputy Speaker miż-żewġ naħat tal-Kamra fejn f'diskors li wassal huwa qal li se jkompli b'ħidma effettiva fil-Parlament fl-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Nirringrazzja ħafna l dan il-Parlament, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni u lid-deputati kollha fil-waqt li nawguralkom il-ħidma tajba. Jiena nibqa' impenjat biex flimkien miegħek, Mr. Speaker, taħt il-gwida tiegħek naraw li dan il-Parlament jaħdem f'demokrazija parlamentari aktar b'saħħitha u aktar effettiva. Intant, fit-tmiem tal-ftuħ statali tal-15 il-Parlament, il-Kamra ġiet aġġornata għal nhar it-tnejn li ġej fl-4:09 ta' wara nofsinhar.